Bħala parti mill-preparamenti għal presidenza tal-Kunsill Ewropew, il-Parlament Ewropew jibgħat rappreżentant minn kull unità lingwistika, jiġifieri traduttur minn kull stat membru għal kors ta' preparazzjoni fil-pajjiż li jkun se jieħu tmur tal-Ewropa. Issa li jmiss lil Malta f'pajjiżna u grupp ta' tradutturi li qed jingħataw ħiel ta' x'ħajkunu temi ewlenin diskussi fil-Presidenza u għalhekk jippreparaw il-vokabularju tekniku li jista' jintuża waqt il-laqgħat. Bit-temi tal-immigrazzjoni, sigurtà nazzjonali u terrorizmu mpoġġija fuq nett tal-aġenda tal-Presidenza Maltija, it-tradutturi kienu indirizzati mill-Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela, illi fissrilhom loqsma ewlenin li mistennija jkunu diskussi tul il-Presidenza. Marco Spiteri, traduttur Malti, fissrilna kif ftit jiem l-kollegi tiegħu qed iqattaw f'pajjiżna qed tingħata wkoll idea tal-kultura Maltija. Ikollhom opportunità biex kun jistgħu jitalmu daqsxejn iktar dwar x'inhuma l-prijoritajiet tal-Presidenza Maltija f'dan il-każ u anke jduqu jkollhom toma żgħira tal-aspett kulturali, jiġifieri għax aħna ma nagħmlux biss ma jkollniex biss laqgħat imma anke jkollna l-opportunità illi nżuru siti ta' importanza kulturali. Għalkemm it-tradutturi barranin ma jitkellmux bil-lingwa Maltija, f'pajjiżna xorta jingħataw lezzjonijiet fil-lingwistika. Qed nieħdu din l-opportunità wkoll biex nagħtu daqsxejn aktar ħiel dwar il-lingwa Maltija, hemm ħafna kurżità dwar il-lingwa Maltija u hija opportunità tajba biex nagħmlu dan. Spiteri stqarmana li għalkemm it-tradutturi Maltin se jibqgħu bbażati Lussemburgu, għadha mhix ċara kemm se jiżdied ix-xogħol għat-tradutturi Maltin fix-xhur tal-Presidenza. Iżda mill-esperjenza tal-Presidenzi oħrajn, l-ammont ta' traduzzjoni meħtieġa mit-tradutturi Maltin mistennija tikber ferm anke għaliex il-Grupp Malti jservi ta' referenza kostanti għal tradutturi barranin.